Il-Parlament Malti laqa fil-Kamra ta' Rappreżentanti ta' studenti tal-primarja u sekondarja minn diversi skejjel Maltin u Għawċin sabiex jiddiskutu l-importanza ta' ambjent aħjar f'pajjiżna. Din kienet l-20 edizzjoni ta' Ekoskola fil-Parlament Malti, programm edukattiv dwar l-ambjent li jsir minn Nature Trust Malta bis-seduta titmexxa mid-Deputy Speaker David Aġus. Tul is-seduta diversi studenti qasmu l-idejat tagħhom għal pajjiż aħjar u resqu għad ta' proposti għat tmexxija ta' pajjiżna. Fosthom temi rabta ma' trasport, enerġija aktar nadifa u riċiklaġġ. Il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech faħħar lill-istudenti għal vuċi ħielsa li bija waslu l-appelli tagħhom sabiex il-Parlament iwettaq kwalità aħjar. Bernard Grech faħħar lill-għalliema l-edukazzjoni ta' kwalità li qed jagħtu l-ġenerazzjonijiet futuri li qed isawru fihom il-valuri tant meħtieġa. Bil-kap ta' Partit Nazzjonalista jfakkar fin-numru ta' proposti li l-Oppożizzjoni resqet fil-Parlament għalkemm l-ebda azzjoni għadha ma ttieħdet min-naħa tal-Gvern. U quddiem dan kollu huwa wieħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex pajjiżna ikun aħjar. Ix-Xedew Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri tkellem dwar l-importanza li pajjiżna jieħu deċiżjonijiet li verament jaffettwaw b'mod pożittiv lill-ambjent ta' madwarna, mhux biss tal-ġenerazzjoni tista' iżda anke dawk futuri. Minnaħa taħħa Xedew Minister għall-Ambjent Rebecca Bor spjegat kif l-ambjent jaffettwa kull settur fosthom l-ekonomija u l-kwalità tal-ħajja u għalhekk li pajjiżna jrid jagħti aktar importanza lill-ambjent.